kol ħankomplu għaliex dan huwa l-weekend ta' Pentekoste. Il-weekend ta' Pentekoste. Tolbu miegħi u għajja naraw ħafna xi tajt fuq dan is-suġġett. Missi Qaddis, ringrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek mulej. I yield my spirit to your Holy Spirit. Tkellem inti minn fommi mulej u glorifika l-isem qaddis tiegħek Ġesu. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek li inti tallimna, tiggwidana u tkabbarna u timmaturana biex insiru nixbħu dejjem iktar li l-sidna Ġesu għal glorja tiegħek missir. Amen. Morru fi ktib tal-Atti tal-Apostoli kapitlu 1. Pentekoste. Pentekoste hija kelma pjuttost familjari f'kultura nisranija speċjalment. Il-festa Pentekoste hija waħda mis-seba' festi tal-mulej li kien tal-Illut. Il-festa tal-Pentekoste hija il-festa tal-ħsat. Il-festa the Feast of Harvest. U hija il-festa ta' 40 jum, skużawni, 50 jum wara il-Passover. Il-Għid. Wara l-Għid, 50 jum wara, jiġi Pentekoste. Għax inti fi żmien tal-Għid għandek il-festa tal-ħobż tal-Azmi, u għandek ukoll tal-ewwel frott, first fruits. Umbagħad dawk jimorru flimkien u għalhekk Ġesu jgħidulu l-ewwel frott, umbagħad 50 wara għandek Pentekoste. Fejn għandek il-festa tal-ħsad. Min dik biss tiġa narfu li l-Pentekoste il-skop tagħha hija ħsad. Ħsad. Għal dawk li intom midħla mal-mixja Kristjana issa xi ftit ta' żmien, għaw moviment kbir fid-dinja, infatti anke Malta, li jissejjaħ Pentekoste jew Pentekostali. Infatti mid-denominazzjonijiet kollha fid-dinja, kollha, il-biċċa l-ikbar denominazzjoni hija l-Pentekostals. Kontu vodi? Aħna naqgħu taħt il-denominazzjoni, ovvjament l-ewwel qabel kollox aħna Kristjani. Imma mbagħad għandek pereżempju Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Battisti, Luterani, Metodisti, għandek bosta. U hemm tajjeb f'kollox ħajdu hekk. Kollha għandhom xi tajjeb. Kollha l-biċċa kbira li semmejt kollha jemmnu fit-Trinità. Imma il-Pentekostali huma uniċi bħal / karizmatiċi għaliex jieħdu l-isem tagħhom minn Pentekoste għaliex suppost. Illum il-ġurnata mhux kull min jgħidlek jiena Pentekostali jew jiena immur knisja Pentekostali jew jiena parti minn knisja Pentekostali bil-fors joperaw fil-qawwa ta' Pentekoste. Imma dik suppost minnu Pentekostali jew karizmatiku, suppost joperaw u jemnu fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għax dik tfisser meta ngħidu aħna Pentekostali, jekk jgħidulek inti x'tib ta' Kristjan inti. Jekk trid mhux importanti, tista' jgħidulhom jiena Pentekostali jew jiena karizmatiku li huma l-istess ħaġa. Sewwa, imma hija l-iktar ġifieri qisu bej wieħed ieħor jekk għandek minn 5 jew ħanagħmlu hekk ara, qisu minn 10 Kristjani madwar 4 minn kull 10 huma Pentekostali fid-dinja. Ġifieri meta inti tqisu mbagħad il-komplement huma maqsuma denominazzjonijiet oħra, infatti l-ikbar moviment li qed jikber madwar ukoll l-iktar malajr fid-dinja. Għaliex huma Kristjani li suppost il-Kristjani kollha huma dawk li ħadnu u jimxu u joperaw fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen? Ma x'inhu l-iskop tal-Pentekoste? Illum ħajitkellem number 1 għal dawk kollha li intom qatt ma tammittu fil-mamudija tal-Ispiritu Santu, inħeġġiġkom biex intom tixxenqu li tkunu mamda imlibsa fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Issa isimgħuni sewwa, ħalli nikklarifika lili nnifsi x'wed minnkom tafuha, x'wed minnkom daw ġodda, imma isimgħuni. Number 1 biex inti tissalva u tmur il-ġenna u jkollok nubidek maħfuha titwilet minn ġdid. Imma mhux kull min huwa mwieled minn ġdid u salvat u sejr il-ġenna huwa bil-fors ġie mammed kellu dik l-esperjenza ta' Pentekoste. Il-Pentekoste m'għandix kun denominazzjoni. Il-Pentekoste suppost huwa moviment tal-qawwa tal-Ispiritu Santu. Issa jekk inti tispiċċa tneħħilu l-qawwa tal-Ispiritu Santu, jispiċċa monument ieħor. Amen, u jiena ma rridx inkun parti minn monument, jiena nkun parti minn moviment.
Amen, u fej l-Ispiritu Santu jammar, hemm il-qawwa tal-Ispiritu Santu topera suppost. Mhux biss fil-Knisja, imma fil-poplu tal-Alla. Amen, għax jiena u intu suppost nisbħu lil Ġesu Kristu. Perfetti bħal Kristu fil-ġisem, żgur mhux ħankunu qatt, għax il-Bibja tgħidlek bl-aktar moċċar dan id-dnub, dan il-ġisem huwa ġisem ta' dnub. Amen, ma jfissirx li ma trażnux u ma tippratikax id-disciplina u s-self-control, sewwa imma xi kultant mid-dera nitilfu l-kontroll. Mbagħad terġa' ssibu malajr. Amen? Ringrazzjaw il-Alla li jiena u inti maħni salvati għax salvati fil-ġisem. Għax kieku sija wara nitilfu salvazzjoni żgur. Is-salvazzjoni hija biss fi Kristu, meta aħna nitwildu mill-ġdid, u mbagħad inti ruħek tibda tikber, timmatura u tibda tiġġedded bil-kelma tal-Alla u ġismek jitrażżan u kull jum inti trażnu. Sewwa, imma għal dawk kollha li intom qed tisimgħu dal-messaġġ l-ewwel darba biex inti tkun salvat, inti m'għandek bżonn il-mamudija tal-Ispiritu Santu. Li hija prattikament għaliex saret il-Pentekoste. Għaliex inti ma tistax tgħidina Pentekostali karismatiku imma mbagħad m'intix jum libbes maddas mammet fil-mamudija tal-Ispiritu Santu. Għaliex meta naraw Pentekoste dak li ġabet Pentekoste. Imma tista' tkun Kristjan, tħobb il-Ġesu, ser il-ġenna, imma m'għandekx l-esperjenza tal-mamudija tal-Ispiritu Santu. Malajr, biex intkom tkunu tafu ħafna affarijiet fil-Bibja Alla jagħmilhom in tries. Għandek il-mamudija tal-ilma, għandek il-mamudija fil-ġisem ta' Kristu, propja l-ewwel fil-mamudija fil-ġisem ta' Kristu. Ġifieri meta bniedem jitwieled mill-ġdid, inti tħalt fil-ġisem ta' Kristu. Alright, il-Bibja tgħidlek aħna l-kol magħmda fi Kristu Ġesu. Okay? It-tieni għandek il-mamudija tal-ilma u t-tielet hija l-mamudija tal-Ispiritu Santu. It-tieni u t-tielet l-ordni ma tagħmilx differenza li mtiġi t-tieni u t-tielet. Okay, ma l-ewwel waħda bil-forsi tkun l-ewwel waħda x'inkella m'hemmx it-tieni u t-tielet. Mela inti kull minnu Kristjan, qed naġġel daqsxejn, kull minnu Kristjan ġifieri tkollok relazzjoni ma' Kristu, mhux għax inti reliġjuż għax tmur knisja, l-ebda waħda minnhom, għax inti ntqajt ma' Ġesu. Kristjan huwa bniedem ta' Kristu, Kristjan huwa bniedem li ntaqa' ma' Ġesu Kristu. U meta Ġesu Kristu inti kollok dak l-inkontru ma' Ġesu Kristu inti timtela bl-Ispiritu Santu u inti ssir vessela tal-Ispiritu Santu. Imma Pentekoste hija esperjenza totalment differenti. Pentekoste inti tiġi mammet fl-Ispiritu Santu, mhux l-Ispiritu Santu jiġi fik. Hemm differenza bejn inti taqbad tazza u timliha bil-ilma milli taqbad it-tazza u titfaħħa fil-baħar. Amen? Mela titwieled minn ġdid inti mlejt it-tazza bl-ilma. Inti mammet fil-Ispiritu Santu bat it-tazza u għaddasta fl-ilma. Hemm differenza totali. Amen? L-esperjenza hija totali differenti u l-iskop hija totali differenti. Meta isimgħuni ħanidkom frażi oħra. Meta inti titwieled minn ġdid, inti tibda timxi l-mixja tiegħek ġdida ma' Kristu biex inti tmur il-ġenna. Meta inti titgħammet bl-Ispiritu Santu tiġi madda Spiritu Santu, il-ġenna ġiet fuqek. Dik id-differenza. Dik hija differenza. U dik it-tip ta' Kristjaneżmu li l-Imperu Roman li kien kessa d-dinja f'inqas minn 100 sena ġie fix-xejn. Permezz ta' Kristjani mamda imlibsa mazza fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Dak huwa l-Kristjaneżmu li jiena u inti imsejħin inkunu fih. Amen? Halleluja, ġifieri prattikament frażi to the point. Kull Kristjan fil-Bibja kien Pentekostali. Issa, inħobbukom u jalla tħobbuna lura għax jaqbellilkom, imma l-insara kollha mhux kollha Pentekostali, għax mhux kollha esperjenzaw il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen? Imma kull Kristjan fil-Bibja kien Pentekostali. Kull Kristjan fil-Bibja kien maddas fl-Ispiritu Santu. Kull Kristjan fl-Atti tal-Apostoli minn fejn bdiet jew ġiet inizjata, il-lonċjata l-Knisja, il-Kristjani kollha kienu mamda fl-Ispiritu Santu. U għalhekk imbagħad bdiet tinqala dak kollu li kien miżruħ tal-għadu f'din id-dinja beda jinqala jiġi fil-wiċċ u jitkisser bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fuq nies li bdew jidhru qishom Ġesu ieħor. Dik l-Ispiritu Santu, dik hija Pentekoste. Issa, hemm ħafna benefiċċji għaliex jiena u inti għandna nixxenqu li nkunu mimlija bl-Ispiritu Santu. Issa hawn min jgħid li pastor jien tiġi esperjenza ta' dik u nitkellem bil-lingwi. Imma hawn min ukoll esperjenza u l-likja.
Ta' xi tisser dil-likja? Bħal meta inti kollok jennaf basket mimli bl-ilma, jew xi tank, u għandu toqba jew krakjatura bada il-likja. U jena u inti, mal-ħajja, matul il-ħajja, il-challenges li għaddu minnom, l-sfidi li taddu minnom, ħafna drabi tispiċċa il-likja. U għanna fl-esperienza u koll fit-testament il-ġdid, Atti kapitlu 4, fej l-istess nies, plas oħrajn magħhom, li kienu mtlew l-Ispiritu Santu f'Pentekoste kapitlu 2 tal-Atti, reġgħu esperjenzaw mamudija oħra jew reġgħu imtlew għal darba oħra bl-Ispiritu Santu. U ħanarawhom flimkien dawn. Għalhekk fil-Ktib ta' Efesin kapitlu 4, il-Bibja tgħidilna ibqgħu, anzi kapitlu 5 ta' Efesin, minn vers 17, tgħidlek ibqgħu imtlew kontinwament bl-Ispiritu Santu. Amen? Alleluja. Mela, Atti kapitlu 1. Atti 1. Mela, l-Ispiritu Santu fit-Testament il-Qadim kien jiġi fuq persuni il-biċċa kbira, anzi il-drabi kollha nista' niftakar, apparti xi eċċezzjonijiet meta niżel fit-tempju l-glorja tal-Alla u kulħadd ġib pajstijiet mal-art. Imma b'mod regolari bħala prinċipju bniedem kien jiġi wieħed, ikun bniedem wieħed, profeta, assis, saċerdot, jew nkella re, kien jiġi midluk bl-Ispiritu Santu, però laqas kien jibqa' fuqu, kien jiġi għal żmien u jitlaq. Għalhekk David qal ħallix l-Ispiritu Santu jitlaq minn fuqi. Jiena u inti ma jitlaqx minnek l-Ispiritu Santu iktar. Nirringrazzjaw l-Alla dak huwa għaliex isimgħuha ġejja xi ħaġa sabiħa. Meta Ġesu tela s-sema, l-Ispiritu Santu niżel fuq id-dinja. Li kieku Ġesu ma telax is-sema, l-Ispiritu Santu ma setax jiġi fuq id-dinja. Għal Ġesu qal fil-Ktib ta' Ġwanni kapitlu 14-16, għal jiena ħammur għand il-missiera mhux ħanħallikom il-tiema, ħanibatilkom l-Ispiritu Santu. Mela Ġesu kellu jitlaq biex l-Ispiritu Santu jiġi. Amen? Illum il-ġurnata għal-kemm jiena u inti nitkellmu mal-missier, ma' Ġesu u mal-Ispiritu Santu, imma fil-veru sens tal-kelma biblika, aħna llum jammar fina l-Ispiritu Santu. Amen? Alleluja. Allura jiena u inti llum il-ġurnata min imexxina l-Ispiritu Santu, jigwidana l-Ispiritu Santu, jallimna l-Ispiritu Santu, jikkonvinċina l-Ispiritu Santu. Issa jekk tgħidlu Ġesu mhux ħajjuħu għalih għax jidhru eżattament l-istess joperaw l-istess. Amen. Grazzi Ġesu. Inni 30 sena fil-mulej u t-Trinità għada parti kbira minna li hija misteru. Sewwa, imma ma nistax ninnega għax qiegħda f'kull paġna tal-Bibja. Amen. Alleluja. Thank you Jesus. Mela Atti tal-Apostoli kapitlu 1 għad tielet darba. Vers 1, fl-ewwel rakkonti għaj Teoflu tkellim fuq dak kollu li kien Ġesu għamel u għallem minn mindu beda sal-lum li fih kien meħud fis-sema wara li permess tal-Ispiritu Santu tal-ordni tiegħu lill-apostli li ju kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li ju ħaj ferbejn jum raħ kemm il-darba u kellhomhom fuq il-ħwejjex tas-salna tal-Alla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalem imma joqogħdu jistennew sa ma jseħħ il-weda, isimgħuha, sa ma jistennew sa ma sseħħ il-weda tal-missier. Li fuqha qalilhom smajtu x'kont qedtilkom, jiġifieri li Ġwanni jagħmel bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titamdu fl-Ispiritu Santu. Mela hemm fil-Ktib ta' Romani titkellem fuq il-mamudija fil-ġisem ta' Kristu, hawnhekk qed isemmilek il-mamudija tal-ilma bħalma ħafna minna diġà nafuha, imma ukoll hemm mamudija oħra tal-Ispiritu Santu. Kulħadd jgħid warajja titgħamel fl-Ispiritu Santu, tfisser tiġi mlibbes, tiġi maqdas, marraq fl-Ispiritu Santu. Alleluja. Kif kienu fl-imkien saqseħbu li dan huwa żmien li fih sa inti terġa' twaqqaf is-salta ta' Iżrael. U ġimgħa mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċivu l-qawwa, kulħadd jgħid qawwa. Mela sena ftit għax din hija importanti ta'? Din il-kelma qawwa hija importanti. Dik hija l-kelma dunamis, hija l-kelma li ġem il-kelma dynamite, ġifieri qawwa sopranaturali, splużiva, evidenti u viżibbli.
Ma tistax tgħid xi ħadd, passer, dak Kristjan għandu qawwa imma ma tarax qawwa. Il-qawwa li titkellem fuq hawnhekk hija qawwa li tidher. Isimgħuni aħwa, bimħabba, u jiena ma ħansemmi l-ħadd ovvjament għax jiena bħalma tafu biżżejjed issa minix dak it-tip, imma hawn bosta Kristjani u hawn bosta knejjes u komunitajiet li għada ħajtkellmu fuq Pentekost u mhux ħajkollhom qatt qawwa. Dak mhux għax Alla ma jrix ta' għaliex huma parti minn dawk in-nies jew għandek nies mejtin, imorru hemmhekk pereżempju b'kull rispett lejhom biex jeħilsuha. Għandek nies oħrajn imorru hemmhekk diġà għandhom il-ħin fiex inħajħorġu sija kollox imorru lem, ejja. Għandek imbagħad dawk ukoll li jgħidu l-Ispirtu Santu meta titwilet minn ġdid tirċievi biżżejjed l-Ispirtu Santu m'għandekx bżonn iktar Ispirtu Santu u ovvjament jinnegaw l-Iskrittura nnifisha. Għandek dawk li jgħidu l-Ispirtu Santu m'għadux jagħmel l-Ispirtu n-nies dik hija xi ħaġa bis-sallut. Sewwa daw kollha kontriz u tibda tgħid daw x'bibja ra. Sewwa għandek oħrajn jgħidu li daw l-affarijiet m'għadhomx għallum għax issaddew cessationist kemm il-darbettilkom. Mhux veri m'hemmx il-lingwi llum m'hemmx profezija, m'hemmx daw l-affarijiet daw kollha ħmerijiet, daw kollha mġienen, daw kollha ta' River of Love, daw kollha mtekkin. Alleluja. Thank you Jesus. Amen. Ħanejdlek, jekk Ġesu kien jidher imtektek, jekk l-apostli kien jidher imtektrin, jiena qed nkun bħalhom. I don't care about titles, I want results. Amen. What do you want? Titles or results? So if you want results, you have to go against the flow. Jekk trid ir-riżultati tmur kontra il-kurrent. Amen. Għavi prova oġob il-bniedem. U meta tara l-qawwa tal-Ispirtu Santu għaliex il-qawwa din hija qawwa evidenti ta' mhux qawwa ġast tgħid li jien għandi qawwa. Tajjeb, u infatti qawwa li tidher. U ħanarawha di, fl-Iskrittura ċarissima ħanarawha. Mela ħankomplu naqrawha għatti. Kapitlu 1. Intom mela meta jiġi fuqkom Ispirtu Santu tirċievu qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm. Dik il-kelma xhieda hija l-kelma l-muħim minnkom tafuha l-kelma martri, però l-kol tfisser di, tfisser nies li għandhom evidenza xjuru. Meta inti issejn il-ġurnata mur l-qorti regolari, għax dik hija d-dar. I love it. I love going there. Hallelujah. I dress nice, smell nice. Hallelujah. I feel like going to a fashion show. Thank you, Jesus. Hallelujah. Anyway, meta inti tmur l-qorti u ħadd tmur qudiem l-imħallef, inti tittati xhieda. Irid jara u jrid jisma'. Mela il-Kristjani li Ġesu għandu f'moħħu huma Kristjani li għandhom xjajdu u għandhom xjuru. Amen? Xhieda. Thank you, Lord. Ġerusalem, mela, u wara l-għaldan huma ħarsu leħ kien meħud il-fuq u sħaba ħaditulhom minn qudiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema, ħarsu leħ sejr daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad. U għallulhom irġiel ta' Galilea intom tħarsu lejn Ġesu s-sema. Lejn is-sema, dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtu ħsejjer. Mela. Vers 18. Le, mhux vers 18, skużawni. Mela, ħammorru issa vers kapitlu 2 u nibdew vers 1. Għax issa ġejja Pentekoste. Daw kienu bil-qeda bħalkom illum u kienet jitolbu. Ġifieri ma kienux qed jiġru jwers u jgħidu jagħmlu xi drum roll. Dak kollu sabiħ ma dak ma jattirax per se neċessarjament il-qawwa tal-Ispirtu Santu. You can call it a nice Christian party, you don't have to call it Holy Spirit. I enjoy it, but it doesn't have to be called Holy Spirit. It can be called nice Christian fun. U għet nejda da għalix naf knejjes li ċabċbu jkantaw. U aħna nċabċbu nkantaw. Il-Bibja tgħidlek għandek ċabċbu tkanta u tolli idejk. Ma dak tista' tagħmlu kollu anke mingħajr l-Ispirtu Santu. Li tagħmel uniku huwa l-Ispirtu Santu huwa l-qawwa tiegħu, u l-qawwa tiegħu m'hemm ħadd m'hemm bżonn min jispjegawha għax kun taf li għall-Ispirtu Santu.
Amen. Meta l-qawwa tal-Ispiritu Santu tinżel, kulħadd ikun jaf li dak huwa xogħol tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Mela, vers wieħed. Meta wasal jum il-għajt il-50, ġifieri 40 jum wara. ċajta, ħadd ma ħadha. Mela, 50 jum wara. Huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħalma riħ ta' riħ qawwi. U mela id-dar kollha fejn kienu qegħdin. Ħanikom xi prinċipji li jiena da nara fihom daw il-messaġġi, speċjalment kapitlu 1 u kapitlu 2. Number 1, isimgħuni, hawn bosta Kristjani, hawn Malta kemm il-darbet, hawn bosta Kristjani mifruxa għal rashom jew jqogħdu fid-dar waħedhom. Isimgħuni, l-Iskrittura hawnhekk tgħid. Fl-Atti tal-Apostoli 2 kien hemm 120, kapitlu 1 tgħidlek vers 14, u mbagħad kapitlu 2. Tgħidlek kien hemm 120 dixxiplu. Jekk intom taqraw l-ewwel Korintin kapitlu 15, il-Bibja tgħidlek li kien hemm fuq 500 li ġew mistednin. Fejn kienu 380 l-oħra? Wis probabbli jsegwu fuq Facebook. Fuq YouTube. U jiltaqgħu ma' l-Apostlu Gordon u ma jiena nsegwik ta'. It's not the same thing, baby. Taf kemm hawn Kristjani madwar Malta li m'għandhomx missier spiritwali, mhumiex parti minn knisja fejn jirċievu u anke jagħtu iva tagħti wkoll. Għaliex importanti dinduna li dawk li kienu kulħadd jgħidha miegħi fl-istess post. ħaġa waħda, ħsieb wieħed, għan wieħed, dawk biss esperjenzaw Pentekoste. Jekk intom tindunaw, meta l-Ispiritu Santu ġie, bdiet era ġdida. U I'm not talking about new age. Għalkemm it was a new age in a sense as well. Okay? Ma mhux qegħdin nitkellem fuq xi new age, imma nitkellem fuq era ġdida. Nibdew naraw l-Ispiritu Santu issa interessat fil-ġisem. He is interested in the body work, in the body of Christ. Not just highlighting one person, għalkemm hemm nies li Alla qajjem ukoll. Imma jibda naraw l-Ispiritu Santu jaħdem bħala xogħol corporate work. Għalhekk was probably, u m'għandna xejn jindika li dak li ħanejt huwa differenti minn hekk, dawk il-380 l-oħra baqgħu mingħajr il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għandi dubju kemm baqgħu jimxu mal-mulej. Għax ħanejlek da. U għanti bil-qawwa tal-Ispiritu Santu tgħix kemm tiffaċċja diffikultajiet, aħseb wara mingħajr. Tifmuħwa, għalek mela Alla jonora fejn hemm knejjes għalek aħwa nħeġġiġkom please isimgħu nisewwa minn qalbi qed ngħidilkom daqs ikun Ġesu Kristus stess se jitkellem. Żommu l-unità ta' bejnietkom. Żommu l-unità ta' bejnietkom. U tħalli xejn u lil ħadd u l-ebda ħaġa tifirdek minn mal-familja tiegħek fil-mulej. U attent għax xi kultant it-tentazzjoni mhix minn barra. Xi kultant it-tentazzjoni hija minn ġewwa. Tissejjaħ gburija. My Way ta' Frank Sinatra. Żommu l-unità tal-fidi fl-imħabba fi Kristu fl-Ispiritu Santu. Għaliex meta aħna qed nagħmlu hekk mhux biss qed inwettqu l-Iskrittura qed nonoraw il-Alla l-missier għax Alla jħobb familja, imma wkoll qed nattiraw il-favur tal-Alla biex aħna pratikament mingħajr ma ngħidulu qed ngħidulu it-tfal qawwa tal-Ispiritu Santu tiegħek fuqna mulej. U għalhekk aħna hawnhekk nagħtu glorja lil-Alla l-missier ta' spiss ġimgħa wara ġimgħa nesperjenzaw il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Ħanilkom aħwa, jiena kont f'ħafna knejjes, ġifieri ndur. Sewwa speċjalment meta kont l-Amerika kont indur bosta knejjes għax kont nivvjaġġa bħala ballerin u kont imur knejjes. U mhumiex fil-maġġoranza tal-knejjes li operaw fil-qawwa tal-Ispiritu Santu da. Bħalma tafu aħna ġejjin minn kull rispettu b'imħabba ma mhux ħanawweġ il-verità għal ħadd. Ġejjin minn
minn background kattolku. Il-maġġoranza għada jalla jmorru għal-menu aħjar minn xejn, għada bħal għada ħafna kattolċi jmorru għal-festa ta' Pentekost. Kemm taħseb knejjes ġewwa Malta ħaj esperjenza għawa ta' Spiritu Santu? Għax meta inti tgħid Pentekost, you cannot separate Pentecost from the power of God. Ma tistax issepara Pentekost mill-qawwa tal-Alla. Jekk tgħidli aħna nemmnu taf Pentekost qed esperjenza u l-qawwa tal-Alla tgħidli le, mela ma nafx Pentekost, kull m'għandek huwa kelma. Simple as that. Simple as that. Mhux qed ngħidlek biex noffendi lil ħadd, imma jekk forsi xi ħadd għandu l-ġuħ, forsi jqum jgħid, hello, wake up call. Tassew vera, Pentekost qawwa tissew, kollha qawwa tirrappreżenta. Qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela l-kol kienu f'post wieħed, il-kol kienu fema waħda, il-kol kienu ħsieb wieħed, kollha skop wieħed, daw kollha kienet jistennew, kollha tistennew. Immaġina dil sala kollha mimlija nies, kollha tnixxenqu għall-Ispiritu Santu. Issa ngħidlek m'għandekx għalfejn tagħmel sigħat tixxenaq għax tiġaġi, kull ma għandek tagħmel issa tiftaħ qalbek u tirċievi. Amen. Ħallu immaġina inti il-mara llum sajret biċċarkel sabiħ tajjeb għalina għalija u tfal u aħna qedna irdu kemm għandna ġew kemm għandna ġuni. Hello. Cool. Lest. Għandi l-ġuħ. Cool. Lest. U għallek qed jgħid għall-Knisja, hello, għandek il-ġuħ. Cool. Lest. Amen. Halleluja, Spiritu Santu għalla tiġabatu. L-Spiritu Santu diġà jagħtaw. Issa tajjeb li inti ikollok il-ġuħ. Il-ġuħ hija xi ħaġa li inti dejjem tixxenna ibqa' tixtieq il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Eżaż aħwa, Kristjaneżmu mingħajr qawwa tal-Ispiritu Santu huwa reliġjon mejt oħra mal-kumplament. Full stop. Mingħajr l-Ispiritu Santu il-Kristjaneżmu mhux iktar soprannaturali huwa biss kollox suke. Taf fisser suke? Fisser ġifieri kollox tal-ħni tal-bniedem u tas-siġra tal-ħajja tas-siġra tal-għarfien. Kristjaneżmu mingħajr qawwa tal-Ispiritu Santu huwa reliġjon mejjed, ma jfejjaqx, ma jkeċċix jaten u ma jweled il-ħadd minn ġdid. Għalhekk bosta knejjes Malta u Għawdex, wake up if you love the truth. Qatt ma nara nies jitwildu minn ġdid, qatt ma tara nies jinħelsu, qatt ma tara nies jifiqu. Basta ħamur neħlisa. Ejja River of Love ħad inħeles. Jekk tuħu għalik, aħsibha sew. Ara fejn il-verità. Grazzi Ġesu. Vera jew mhux vera? Darba kien hemm waħda oħt. Jiena naf li ċertu statements jiċċallenġjawk. Imma ħanejlek jiena naf xi tallem fil-ħadd tiegħi ċertu statements li jiċċallenġjawni ġelluni naħseb. Dawk iġelluni naħseb. Darba waħda qalt li jiena mmur ta' qudies u grazzi aħjar minn xejn, ħalli nkun onest. Aħjar minn xejn. Imma ħanejlek ta' jekk tiskopju l-Hilton mhux ħadd immissja l-McDonald's iktar ta' żgur. There's a big difference from 5-star food to fast food. Ouch! Mela, għarklina mur ta' għaddi sentila kamel darba tara nies jagħtu ħajthom il-Ġesu hemmhekk. Għad ma ngħid? Ġieli tara nies jinħelsu hemmhekk minn qawwa tad-demonju. Ble. Ġieli tara nies jintlew bl-Ispiritu Santu jibdew jitkellmu bil-lingwi ġodda. Ble. Ġieli rajt nies hemmhekk kif iqgħu li le. Għalli se jkun Ġesu jiġi hemm. L-Ispiritu Santu jiġi hemm. Għax dawn huma evidenzi li Ġesu qal jaraw. Amen, aħwa? Are you okay, boys and girls? Halleluja, kuna faħħa Ġesu Kristu. Għalix Pentekoste? Pentekoste, isimawna, ġab miegħu Alla imbit ġdid. Pat ġdid. Qalb ġdida. Isimawha, identità ġdida. Pat ġdid, imħabba ġdida.
taf li l-imħabba fit-testament il-qadim mhix l-imħabba tat-testament il-qadim int? Il-imħabba tat-testament il-ġdid mhix l-istess imħabba tat-testament il-qadim. Fit-testament il-qadim kont tħobb il-lajrek imma tobbot l-għadu huwa tiegħek. Fit-testament il-ġdid tħobb il-lajrek u tħobb u tagħmel il-ġid lill-għadu huwa tiegħek. Dik imħabba oħra tafu. Fit-testament il-ġdid ġalla batinna imbid ġdid. Imma tkun inti dammiġġana ġdida. Għalhekk titwilet minn ġdid l-ewwel. U hekk jgħidilna fl-Iskrittura li l-imbid ġdid ma tistax titfaw f'dammiġġana antika. Il-finti tista' tgħid li jiena reliġjuż, jiena mmur qudies, jiena mmur il-fellowship, jiena mmur il-Knisja. Ma jfisser xejn, twilet minn ġdid. Għandek esperjenza ma' Ġesu, tħobbu l-Ġesu, titkellem mal-mulej, inti għajtlu biex jiġi f'ħajtek biex ikun s-situ s-salvatur ta' ħajtek għax jekk ma għamiltux dan int kull minti reliġjuż biss. M'għandekx, ma tafux il-Ġesu. U tal-biżak u ma jafx lilek. Amen. Meta inti tirċivi imbid ġdid, taf xirċi, meta tirċivi imbid ġdid, ismawni. Kemm minnkom ġieli skirtu? Jina provajt niskerka mill-darba, ma nafx għaliex it-tema jisakkarnix. Provajt il-lawsmor, għal xej, ma nistax nisker bieħ lanqas. Provajt il-ħalib bis-sensation, ma skirġ lanqas. U l-pineapple juice għal xej lanqas. Infatti, jina qatt ma skirt. Imma ġili rajt il-minsiker. Kama minnkom rajtu l-ġaħat li kien fi sakra? Jitkellem tajjeb, jitkellem normali. Ma jisimawa. Meta jitkellem ġaħat fi sakra, tinnota ma tibdix ma tistax tifmu? Għax ma jagħmilx sense. We're going somewhere. Meta ġaħat jisker, jibda ġiċ jisu meġnun, iblaħ. U meta jitkellem, jibda he starts speaking in tongues. Ħanejdlek għahwa, xaħġa interessanti, dik hija Pentekost. Taf li di Pentekost? Min ħasibhom fis-sakra? Id-dinja. Ejja naqrawha fl-imkien. Mela llum ara ħadd minnkom ma jsuq wara s-service. Għax kollha ħatiskru, amen? Dik hija Pentekosta, inti ma tix tobdi l-Bibja. Amen? Kemm minnkom tridu tobdi xemm miktub? Mela lejla ħaniskru, amen? Halleluja, kulħadd jorqotaw il-lejla fil-kafeterja. Thank you, Jesus. Mela, Atti 2. Meta wasal jum jgħid il-50 kienu l-koll flimkien f'post wieħed. U f'daqqa waħda ġi mis-sema ħoss rifnu ġifieri, infatti l-iskrittura tfisser letteralment dik ġiet kolonna ta' riħ ta' all right, like whirlwind. U mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll, kulħadd jgħid imtlew il-koll. Mela minn 120 kollha mtlew. Tiġix tgħid li di mhix għalija. Kolla, għalqu l-bibien għax kolla ħajmtlewaw. Imtlew il-kol bl-Ispiritu Santu u l-kol bdew jitkellmu bil-sna oħra. U da ma jfissirx beda jitkellmu bl-Inglis, bil-Taljan, bil-Ċiniż, jew bl-Ispanjol, jew bil-Malti, jew bl-Awċi. Daw jibdew jitkellmu il-sna oħra. Issa hawn min jgħid imma daw bdew jitkellmu pastor bil-Taljan, bl-Arbi, bil-Hibru. Jekk inti ma toqgħodx attentek taħseb li jgħid, imma ra x'għid. F'Ġerusalem, mela daw bdew jitkellmu bil-sna oħra, kulħadd jgħid il-sna oħra. Bl-Ingliż tgħidlek
in other tongues jon kella unknown tongues, jiġifieri ilsna mhumiex magħrufa. Jiġifieri ilsna ma tistax titgħallmhom la l-iskola għas università. Ilsna mhux biss ġodda li ma tistax titgħallimhom mill-lingwa tal-bniedem. Isimgħuha. Isimgħu. Mela isimgħuha, meta jiena u inti nitamdu bl-Ispirtu Santu u nimtlew bl-Ispirtu Santu anzi nibdew nitamdu mazza, nibdew nitkellmu b'lingwi, moħħkom hawn, li għalina ma jagħmlu sens. Għalija personali ma jinftijemx miegħi nifsi, jien ma niftemux. Ġifieri jgħid nagħmlu pereżempju jiena naf Italjan, mhux ħanitkellem bit-Taljan, x'ikun naf nitkellem bit-Taljan, għax naf Italjan. Mhux ħanitkellem bl-Ispanjol għax għalkemm ma nitkellmux bil-fluenti ma naf ħafna minnhom bil-Ispanjol. Mela ħanitkellem lingwa li jiena għaliex tinsiex, it is unknown. The Bible says unknown tongues, l-isna li ma mhumiex magħrufa, unknown. Mhux magħrufa, mhux tal-bniedem. Issa hemm lingwi tal-bniedem imma dan mhux hu. F'Ġerusalem kien hemm xi wħud nies twajba minn kull nazzjon li dawn li hawn taħt isema mela kemm ħafna nazzjonijiet oħra, ħafna, kien il-festa ta' Pentekost. Mal-instama dan il-ħoss inġabret kotra kbira, il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom isimgħuha. Huma issa dawk ta' barra bdew jisimgħuhom jitkellmu bl-ilsna tiegħu, bl-ilsin tiegħu. Isimgħuha sena ftit għax you may miss it. Stand. Mark 16, mara. Mark 16. Mark 16. Verse, all right, 17. U dawn huma s-sinjali jissieħbu lil dawk li jemnu fismi kaċċixjatin jitkellmu bil-sna ġodda. Letteralment 16 bl-Ingliż tgħidlek. These signs will accompany those who have believed. In my name they will cast out, they will speak in new tongues. Postijiet oħra fil-Bibja tgħidlek unknown tongues. Mela, jekk inti tinnota, dawk li kienu qed jisimgħuhom barra, moħħkom hawn. Dawk li kienu qed jisimgħuhom barra kienu barranin sewwa? Kienu Kristjani dawk? Le. Jekk inti m'intix Kristjan, l-Ispirtu Santu jista' jaħdem fik? Le. Li ġara hija di, dawk kollha bdew jitkellmu bil-lingwi, għandek 120 bil-sna ġodda għalihom. Imma l-Bibja tgħidlek mhux daw bdew jitkellmu bil-ilsna ta' dawk il-nazzjonijiet, tgħidlek li dawk il-nazzjonijiet bdew jisimgħuhom fil-lingwa tagħhom. Hemm differenza totali. Għaliex ma jistax Għana ġa ngħidilek, għana ġa. Rewind. 120 apostli u disċipli bdew jitkellmu kif niżel l-Ispirtu Santu fuqhom bil-sna ġodda. Jon kella verżjonijiet oħra jgħidlek il-sna li ma jintarfux, jon kella unknown tongues. One, remember, this was a supernatural occurrence. Din kienet xi ħaġa soprannaturali. Issa, madwarhom kien hemm nies miġbura f'Ġerusalemm minn nazzjoni differenti. Daw ma kienux Kristjani, daw l-Ispirtu Santu ma ġiex fuqhom. Daw sempliċement ġara li huma daw jitkellmu u waqt li daw li ma jafux x'inhu ma jgħidu, imma daw semgħuhom fil-lingwa tagħhom. Qed taqbdu d-differenza? Di xi wħud jagħmlu hermeneutics fuqha. Għaliex? Għax jgħidu jekk inti titkellem bil-lingwi vera llum il-ġurnata, titkellem b'lingwi li jifhimhom il-bniedem. Mhux għax ma tistax issir, imma mhux dak qed tgħid il-Bibja. Il-Bibja tgħid li daw jitkellmu bil-sna ġodda. Li huma ma jinfhemnemux, imma sar miraklu sinjal, dak kien sinjal. Għaliex sinjal? Kulħadd jgħid sinjal. Għax il-Bibja tgħidlek il-lingwi
li l-Kristjani jitkellmu bil-sna ġodda huwa sinjal għal min huwa fid-dinja. Mhux sinjal għall-Knisja. Huwa sinjal għall-ġentili, huwa sinjal for the sinners. Ħalli meta jaraw dan is-sinjal u jisimgħuh, jinġibdu lejlmu lew jgħidu da x'inhu. Sa bħala Kristjani, se kalajt nagħmlukom iktar studju fuq da, matul il-ġimgħa x'għad nagħmlu studju fuq da. Imma fil-Biblja jissemmew madwar 7 diversi skopijiet tal-isna. L-istess Spiritu Santu imma skopijiet differenti. U għal-istess Spiritu Santu ma f'dak il-waqt, morru fl-ewwel Korintin kapitlu 14, mara. Mela daw kollha bdew jitkellmu il-120, kulħadd jgħid kollha. Bdew jitkellmu bil-sna ġodda. Verse 21. L-ewwel Korintin 14, vers 21. Ara x'jgħid il-mulej qed jikkwota wkoll mit-Testament il-Qadim. Jgħidlek hekk. Fil-liġi hemm miktub permezz tan-nies bil-sin barrani u b'ġuftejn stranġieri inkellem lil dan il-poplu. U b'dan kollu anqas ma jismawni, jgħid il-mulej. Mela d-don tal-ilsna u sinjal. Mhux għal min jemmen, imma għal min, iżda għal min ma jemmenx. Id-don tal-profezija, mhux għal min ma jemmenx, iżda għal min jemmen. X'inhu ekwivalenti ma' don tal-profezija? Dawk li taqraw il-Bibja. X'inhu ekwivalenti ma' don tal-profezija? Kulħadd jgħidha warajja. Id-don tal-lingwi u l-interpretazzjoni huwa ekwivalenti mad don tal-profezija. Ma meta il-Knisja titkellem bil-lingwi, għal barrani dak huwa sinjal. Sinjal jiġifieri mirakolus. Sinjal mirakolus. Qed taqbdu xi ħaġa? Ħanejlek ħafna jħaltu meta l-Ispiritu Santu jinżel fuqek u titkellem bil-lingwi u jħaltu ma' id-don tal-lingwi. Għaliex mhumiex l-istess, pastor? Għax il-lingwi huwa għal Kristjani kollha. Bħalma l-Kristjani kollha f'isem Ġesu jkeċċixjati. Bħalma l-Kristjani kollha jekk jaġilhom xi ħaġa ma taħdimx kontra tagħhom. Għall-Kristjani kollha jistgħu jmiddu jdejhom fuq il-morda u f'isem Ġesu jfiqu. Dak għall-Kristjani kollha. Id-don tal-lingwi bil-forsi tkun Kristjan biex topera fik u bil-forsi tużaħ fil-Knisja hand in hand ma l-interpretazzjoni tal-lingwi għax kienet wassal messaġġ li ġi ekwivalenti ma' profezija. Issa jekk aħna fl-imkien bħal ġraw Pentekost, kapitlu 2 u kapitlu 4 se narawha. Bdew jollew leħemhom lejn il-mulej u bdew jitkellmu bil-isna ġodda. Dak ma kienux jitkellmu mal-Knisja, dak qed jitkellmu fil-Knisja ma' Alla. U dak il-Bibja tgħidlek Kontin kapitlu 14 vers 2 tgħidlek dawk il-lingwi ħadd ma jifhimhom. Ġrat li xi darbtej, darba kont Amerika, kien hemm mara bdiet titkellem bil-lingwi, għamet f'nofs il-Knisja bdiet titkellem bil-lingwi. U dak li qalet jiena fimtu bil-lingwa tiegħi. U jiena qomt u għetta l-Knisja. Darba oħra, tafuh l-Evanġelista Lat Mohammed, mar jipritka r-Russja, l-interpretu dan biex jiġi, u daqbad jitkellem bl-Ingliż ma' folla Russi. U għalulu, intom femtuni, għalulu, kull kelma femnik, għalulu tkellim perfett Russu. Ma bedex jisma' Russu, u beda jisma' l-lingwa tiegħu, imma ma semgħu Russu. Qed tifhmu d-differenza dak qed titkellem mhux ġol-Knisja qed titkellem għall-barranin. U taf xejdulek hawn min imsiken ħanejdilhom. Tgħidu tużax quddiem il-barranin, anzi iktar usaħ għax huwa sinjal li xi ħaġa soprannaturali tisseħħ.
Jiena fl-esperienza tiegħi ġili qed nevanġelizza u dam nitkellem bil-lingwi, naf li xi wħud minnhom jiffrikjaw. Imma hekk għamlu daw jiffrikjaw. Mhux ovvja. U naf li ħaħsbuna mġienen u hekk qalu ħasbuna mġienen. U jaf ħaħsbuna fis-sakra u hekk qalu ħasbuhom fis-sakra. Mela tkun qed tagħmel eżattament biblikament dak li suppost għandek tagħmel. Għalhekk kulħadd jgħid l-istess Spiritu Santu imma skop ta' lingwi diversi. Morru l-ewwel Korinti kapitlu 14, morru hemm malaj. Kapitlu 12. Qed tieħdu pjaċir? Amen. Mela, vers 4. ħanaq biża. Vers. Mela. All right, ħanibdaw minn vers 4. Hemm imbagħad diversi doni ma l-istess wieħed Spiritu Santu, hemm diversi ministri, hemm diversi ħidmiet, lil kull wieħed ingħata r-rivelazzjoni tal-Ispiritu Santu, okay, lil ieħor il-fidi, lil ieħor don tal-fejqan, lil ieħor seta tal-mirakli, lil ieħor profezija, l-għasa tal-ispirti. Araw x'inhi ġejja, lil ieħor vers 10 l-aħħar it-tieni biċċa, lil ieħor diversi ilsna. Diverse kinds of tongues tgħidlek. Mela mhux ilsin, diversi tipi ta' ilsna. Dak mhux ħadħol fihom illum, dak issa jidħol fihom matul il-ġimgħa. Kapix aħwa? Mela meta jekk aħna ngħidilkom aħwa jmorru l-belt u jibdew nfaħħru mulej fil-lingwi. Hekk għamlu fl-Atti tal-Apostli 2. U jgħaddi xi ħadd pereżempju mill-Brażil. U jibda jisimgħu bil-Brażil il-kliem tagħna. U l-ġrat, ġieli ġrat. Hemm xi ħadd li beda jismana pereżempju bil-Korean. Għaw xi ħadd jitkellem il-Korean? Allura kif semani bil-lingwa tiegħu da? U għalih dak taf x'kien? Sinjal sopranaturali meta daw jitkellmu bil-Korean. Qed tifhmu waħda u x'għandna għandna bosta knejjes. Tużawhomx tal-lingwi għax dawk mhux importanti. Mhux importanti. Huwa l-iktar sinjal użat fil-Bibja. Hello. Mela. Issa lesti to flip the pages. Ready? Ħanejdilkom mela madwar 6 punti. Qed toħdu pjaċi? Amen, toħdux fuq it, Halleluja, x'inġebdilkom widnejkom. Mela, kulħadd jgħid kollha, itkellmi b'lingwa ġodda. Mela dan huwa fl-iskrittura dejjem. L-ewwel sinjal huwa jitkellmu b'lingwa ġodda. Hemm post wieħed fej ma tgħidlekx jitkellem b'lingwa ġdida. Kienet Pawlu li tgħidlek ma għanija tala fuq u ma jgħidlek xejn iktar. Il-ċivar Spiritu Santu ma jgħidlekx vjova, imma nafu xejn Pawlu, jiena nitkellem bl-iżna iktar minn kollha kemm minnkom. Mela nafu li tkellem bl-iżna xi darba. Amen. Ġifieri, amen. Imma inti ma tistax tibni dottrina fuq fejn hemm is-silenzju. Amen. Għax inkella tagħmel hermeneutics. Amen. Mela, number 1, Atti kapitlu 4. Atti 4, araw ġejja. Il-benefiċċji għaliex Alla jrid jimlik bl-Ispirtu Santu. Vers 17. Atti 4 vers 17. Ara xiġi. Mela, ħammorru vers żewġ kapitlu, skużani, kapitlu 2, vers 17, mbagħad immorru kapitlu 4. Jiġri fl-aħħar jiem jgħid il-mulej li jiena nsawab bil-Ispirtu tiegħi fuq kull bniedem u jħabbru wliedkom subien u bniet u żgħażagħ tagħkom jaraw deriet mela waħda. Meta l-Ispirtu Santu x'ħaj jiżdiedu? Id-deriet. Ix-xjuħ tagħkom joħolmu l-ħolmien, ħaj jiżdiedu il-ħolmiet profetiku. Amen. Mhux kull ħolma hija profetika. Ħafna mill-ħolm tiegħek huwa patetiku. Bħal tiegħi. U kol fuq l-qaddeja tiegħi jirġilu nisa, di xi ħaġa tal-ġenna. Ismawni. Fil-ktib ta' Galatin kapitlu 3, f'Kolossin kapitlu 2 vers 17,
u l-qudim tgħidlek hekk ismawni, meta l-Ispiritu Santu ġi, mokom immaġinija revelazzjoni potenti li ħadwaqqa minnkom ħafna minn fuq is-siġġu tagħkom issa stess. Meta ġi l-Ispiritu Santu f'Pentekost, Alla waqaf jiddistingwi bej raġel mara. Le, tħabber rasek xej li xorta raġel għadu jarani, mux għad jarani mara. Sawa, u minnu mara, nistanajlek tista tilbes tak, la, wabbuċ, xorta mara għadu jarak. Immisimawni, iġifiri issa, mux kustjoni ta' xtib ta' ġilda, jew flesh int, issa xtib ta' sejħa u dilka fuq ħajtek. Sekkintini Korintin kapitlu 5 vers 16. Min issa l-qoddim għal-kem konna nafu l-Ġesu Kristu fil-ġizem, min issa ma narfuħx iktar fil-ġizem, issa narfuħ iktar issa fil-spiritu. Issa ħna narfu li xuxin fil-spiritu. Mela issa fil-knisja, ġobinja, fuq Facebook, fuq Twitter, sewek inti mara, u sewek inti raġel, u mimli bil-Spiritu Santu, u ġejt mammed bil-Spiritu Santu, u għemżajħa fuq ħajtek, tiqafx, tibritka l-Vangelu. Halleluja. Amen. U min jiġi għajdlek għax inti raġel, u għax inti mara, għajdlu mela inti għadek timxi fil-ġisem, kif taf li il-mara? Fejt ħares li biex inti tkun taf jina mara? Fejt ħarsi biex kun tafna raġa. Mel inti bil-ġisem għed tirċivi, inti tirċivi mid-dilka tal-Ispiritu Santu li għafuq persona. Għalek l-iskrittura tgħidlek issa fi Kristu m'hemmx iktar femminili u maskili. Alla mhux m'għandux jibqgħu il-konfużjoni ta' ġenru, imma tgħid li issa f'dan il-patt il-ġdid, imbi ġdid, imħabba ġdida, ħajja ġdida, bidu ġdid, anka din hija ġdida. Issa kolħat jista' jipredika l-Vangelu, żgħar, kbar, irqaq, ħoxnin, fqar, sinjuri, mara u raġel, kollha. Halleluja! Amen! Thank you, Jesus! Mela, gloria lilek, mulej, kapitlu 4. Għabad nisħana nerġa'. Jesus. Fire. Thank you, sir. Atti 4. Arawa ġejjeza zaħwa. Verse 13. Mela, meta inti titamed bil-Spiritu Santu, u jekk għadek għatma tamed bil-Spiritu Santu titkellem bil-lingwi ġodda, illum irċivi. Jekk ma tirċifix illum jgħada urċivi jgħada. U jekk ma tirċifix jgħada, mur il-ġenna. Irċivi. Amen, it shouldn't be that hard. Ismawna, vers 13. Meta Atti 4. Vers 12 tgħidlek orajt, fħadd ħlifu m'hemm salvazzjoni, okay. U meta l-kapijiet raw isimgħuha, x'tgħidlek raw? Fuq id-disċipli u fl-apostli? Raw il-kuraġġ, raw il-boldness. Meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqek, l-attitudni tiegħek titbiddel totalment. Għax tiġi boldness, tiġi kuraġġ tal-jun fuqek. Halleluja. U 30 jgħidlek l-istess, arawa. 31. Ara xejn, kif spiċċaw jitolbu il-post fej kienu miġbura teżżes u l-kol kemm huma mtlew bl-Ispiritu Santu u bdew ixandru l-kelma talla bil-kuraġġ. Sinjal li inti mimli bl-Ispiritu Santu u għal-boldness, il-kuraġġ. Number 2, naraw fit-Testament il-ġdid, speċjalment ma naraw l-Ispiritu Santu kif bdew joperaw l-apostli. U anka d-disċipli għax by the way aħna ngħidu għal l-atti tal-apostli. Ma huwa l-atti tal-apostli xejn, huwa l-atti tal-Ispiritu Santu jaħdem mid-disċipli. Amen. Għax infatti l-ewwel 5 kapitli għandek jissejju l-apostlu pija kollha disċipli. Amen. Imma xi ħaġa li tara wkoll il-fidi soprannaturali li ġiet fuqhom. Il-fidi soprannaturali li ġiet fuqhom kif bdew joperaw. Infatti, wara li naraw daw is-sinjali, meta bniedem jitamed bil-Spiritu Santu, morru għatti tal-apostli 8. Atti 8. Halleluja. Vers 14 sa 19.
Mela din kien hemm Samarija, post Samarija, li rċivet il-kelma tal-Alla, ġifieri bosta daru lej Kristu, kien hemm Filippu l-Evanġelist beda evanġelizza u dom taw il-Kristu, kienu salvati. Jekk ikollok il-Kristu inti tkollhom salvati jew le? Iva, imma kienet baqa' aktar. Kulħadd jgħid kienet baqa' aktar. Għal daw kollha jgħid il-dak taħdejk, il-dik taħdejk, il-dik ta' warak ta' qudiemek, jekk għandek il-Ġesu ftakar li baqa' aktar. Amen. Issa għandek denominazzjoni li waqfu żemm. Għaw me jgħidek bizzej, jina għand bizzej, dak kollu li għandu għalli jalla jina diġa għandu bizzejed. Ma skont il-kelma tal-Alla tejlek hemm iktar. Għaliex daw l-apostli kif semaw, per eżempju, kif semaw li Ġerusalem li Samarija laqgħet il-kelma tal-Alla, batulhom il-Pietru u l-Ġwanni. Daw niżlu hemm u talbu biex dawk li jemnu, ġifi dawk li diġa salvati, dawk li diġa saru Kristjani, jirċivu l-Ispiritu Santu. Mela mhux kull min jirċiv il-Ġesu awtomatikament jiġi mammed bl-Ispiritu Santu. Salvat, għandek il-Kristu, nubedek mafura, ma m'għandekx qawwa. Għax hemm esperjenza oħra. Hija l-qawwa. Dawn iżlu hemm dawn l-apostli u talbu biex dawk li jemnu jirċievu l-Ispiritu Santu. Għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq. Dik importanti l-kelma fuq. Fuq ħadd minnhom imma kienu tagħmdu biss fl-isem tal-mulej Ġesu, imbagħad l-apostli qegħdu jdejhom fuqhom u huma mela xogħolhom x'inhu? Qegħdu jdejhom fuqhom u daw x'għamlu? Għadu jitolbu ibatilna l-Ispiritu Santu, ibatilna l-Ispiritu Santu? Le. Xogħolhom huma issa daw talbu biex dawk li kienu hemm jirċievu. U daw irċievu l-Ispiritu Santu. Ara x'għadejt vers 18. Kien hemm wieħed jismu Xmun Saħħar. U da il-Bibja tgħidlek rid dak li ra. Smajta di? Rid dak li ra. Mela ra xi ħaġa. Meta Xmun ra li bitqejjed tal-idej tal-apostli kienu jirċievu l-Ispiritu Santu, huwa offra l-flus lill-apostli. U msammaw daw taħdam dima qalu li qabillek tindem għax dal-waqt ħatmut bħal ma ġralhom dawk it-tnejn ta' qablek ftit ilu f'kapitlu 5. U twerwer u beda jindem. U ma qallhom xejja, ma qalulu xejja għandna ħanaħfrulek nubietek. Għalulu, irtolbu indirett il-Alla. Amazing how many people jħasra jemnuħ merid. Mela, dak tlieta. Mela raw il-qawwa tal-Alla, kulħadd jgħid il-qawwa tal-Alla, meta tkun mammed bl-Ispiritu Santu, tkun viżibbli. Tirċivija bil-fidi, imma tiġi tradotta viżibbli. Amen? Għatti tal-Apostli 9. Hawnhekk fejn għandna l-Pawlu. Għatti 9 minn vers 17 sa 18 għandna l-wieħed Ananija. Issa hawn min jgħidlek ismawni. Hawn min jgħid ma nistgħux illum il-ġurnata nitolbu biex nies jirċievu l-Ispiritu Santu għax m'hawnx iktar apostli. Ja ħasra. Ejn nagħmlu mod vera m'hawnx iktar apostli. Għax minn għal-jom li apostli bis kienu l-ewwel 12, issa dawk li għamiltu l-lezzjoni ftit ilu, tafu li għaw 24 mill-inqas jissemew fil-Bibja. Imma 12, l-ewwel 12. Għas għandek għalfejn tkun xejn. L-ebda titlu. La pastor, la diaknu, la elder, la profet xejn. Sempliċiment disċiplu. Ananija ma kien xejn, just disċiplu mimli bl-Ispiritu Santu, lest jaqdi li żidu. Ġesu. U hawnhekk qed ngħidlek dal-kliem għaliex? Għax hawnhekk tgħidlek Alla kellem il-Ananija. U Alla qallu ħanibatlek wieħed minn tiegħi milli jiena għażilt. Qallu jridek tmur titlob fuqu. Tista' timmaġina Ananija li huwa xejn ħadd ma jaf bih mar jitlob fuq l-ikbar apostolu li qatt dar fid-dinja. Jista' jkun Alla juża xi ħadd minnkom li intom minnhom xejn għal Alla għażiż, prezzjuż, importanti. Imma forsi int m'għandekx it-titlu ta' apostlu jew profeta jew aposter,
imma inti ma disċiplu tal-mulej. U għalla jillek muritla fuq dak il-president, muritla fuq il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru, muritla fuq il-mħallef, muritla fuq il-polizija, muritla fuq dak il-bninem, fuq il-tlop il-teacher. Jena, pastor, la ti pastor xej, ċempilli xej. Itli, inti. Int. Wara kollox dak li ħatatiħ, mux ġejla mill-pastor, laqas minn dal-apostlu, ġej mis-sema. Kull ma titkun jakkanna. Imma imnatfa. Ħalli jgħaddi minnek il-qawwa tal-mulej. All you are is just a bridge, that's all. That's all, you're a bridge. Amen? U l-Bibja tgħidlek Ananija simgħuha. Vers bada, Ananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda, daħal qiegħed ideħ fuq Sawlu qallu, Sawlu, hija il-mulej Ġesu li dellek fi triq inti u ġej hawn batni biex terġa' tieħu d-dawl u timtela bl-Ispiritu Santu. F'daqqa waħda waqqa bħal xhur minn għajnejh u raġel beda jara mbagħad qam u tammet. Ma nismawni, x'rajna hawnhekk? Mela rajna lil Pawlu jintela bl-Ispiritu Santu u nafu li kien jitkellem bil-lingwi għax qalinna jiena nitkellem bil-lingwi iktar minnkom il-koll. Sewwa fl-ewwel Korinti kapitlu 14. Però wkoll ġara xi ieħor. Sar miraklu. Jekk intom tinnotaw bħalissa qed nistudjaw fuq il-doni tal-Ispiritu Santu, meta titammet bl-Ispiritu Santu, daw id-disa doni jibdew joperaw liberalment fil-ħajja tiegħek. Mela qed naraw id-don tal-lingwi. Mhux id-don per se, imma id-don tal-lingwi wkoll nibda narawha. Il-profesija rajnieh naraw il-profesija. Naraw il-mirakli. Rajna l-viżjonijiet. Għal min? Daw kollha jkunu veri. Ħanilkom xi ħaġa mens. Kemm hawn minkom meta intom ġejtu River of Love, bdejtu taraw profesiji, ħolm, viżjonijiet li qabel ma kontux tarawhom molli dik. Għax dik hija dilka, apparti li hija biblika, hija dilka apostolika li Alla fil-ħinena kbira tiegħu, fil-glorja tiegħu, għall-iskop tiegħu u għall-glorja tiegħu, hija fuq River of Love. Għalhekk ngħidilkom din hija knisja unika u apostolika. Amen, praise and worship team come. Amen. Mela rajna l-ubija boldness, fidi speċjali, rajna l-qawwa visibli, rajna l-mirakli fej għajnej jibdew jaraw. Punt 5. Atti 10. Ara kemm sabiħa di. Darba ntqajt ma' xi ħadd. U għalli brother, għalli ma tistax titlob għan-nies biex jirċievu l-mamudija tal-Ispiritu Santu qabel ma jkunu mamda fl-ilma. It's amazing how many people, they love legalism and they try to create their own righteous way and nullify the way of God which is already made perfect. Bil-ħafna legalizmu ta' xi ħud iġibu fix-xejn dak li Kristu diġà għamel. Mamma mia! Tal-biża'. U ġijaj li ma tistax il-klop għan-nies biex jirċievu l-mamudija tal-Ispirtu għax dawk għadhom ma tagħmlux fil-ilma. U għetlu inti rajta kapitlu tal-Apostoli kapitlu 10 minn vers 44 sa 48 fejn tgħidlek dawaq li qed jisimgħu il-Pietru jippritka il-Pawlu għandkom Pawlu. Niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u l-kol bdew jitkellmu bilsna ġodda u l-lut daw kienu kollha pagani by the way. U l-lut daw jiċċassaw, għallu daw arrestra. Daw jitkellmu bil-lingwi bħalma aħna tkellimna bil-lingwi fil-bidu. Mbagħad qalu l-Apostoli issa ma jista' jwaqqafhom xejn li jirċievu l-mamudija tal-ilma. La'alla oġbu li għammidhom ukoll mingħajr ma jitlob il-permess lilna, qabiżna lilna totalment. Min ħajwaqqafhom li jirċievu l-mamudija tal-ilma? Qed tifhmu? It's amazing kemm hawn aħwa joħorġu ħasra b'teorija li iniktu lill-Ispirtu tal-Alla. Mela x'għamlu daw? Vers 17 sa 18 tgħidlek, Atti 10 vers 44 sa 48, tgħidlek mhux biss bdew jitkellmu bil-sna ġodda, imma wkoll semawhom ifaħħru il-kobor tal-Alla. Ħanejlek ħaġa. Bniedem li vera ġie mammed bil-Spiritu Santu isimgħu sewwa di. Number 1, il-ferħ tal-mulejja xi ħaġa komuni fil-ħajja tiegħek. Li inti tkun mimli with the joy of the Lord. Li inti tkun kontinwament bniedem li tfaħħal l-Alla.
Mux għax tiġi l-fellowship u ma dan il-praise and worship team anointed bil-ispirtu tal-la jibda jkanta l-ek u jiprepara l-ek it-triq. Sabiħu tajjeb unħobb iġir. Imman kinti, inti s-sib li l-ek nifsek tiskopri li l-ek nifsek tkanta, tfaxħar mulej regolari. Because if not, Houston, we have a problem. Come on, nifhem li aħna ngħaddu minn ħajja bit-challenges, imma jekk inti ma tħossix naturali, il-kelma mhux naturali, soprannaturali li tfaħħar il-Alla. Ma rridx niftaħar jiena ngħaddi minn ħafna challenges u sal-beraħ stess, kelli bdiet inċedu kollox immur l-Amerika. U għam xulli għaw min Malta jismani bħasaj l kan ħalas l-ek trik u għam way. Sawa, imma kważi kull jum nirringrazzja l-mulej nagħti glorja bislilu għax jiena ħmieġ minn Kristu jien ħmieġ. U tawx tiċċassa għax inti ħmieġ daqsi jekk mhux iktar minni. Mingħajr il-mulej. Imma ismani, mingħajr Ġesu aħna ħmieġ. Ma taf li kważi kull jum b'xi diska nfaħħal Alla. U jekk ma nqumx nispiċċa nkanta li mulej matul il-ġurnata u nitkellem bil-lingwi. Aħwa. Tħossokx ħażin jekk ma tkantax, tgħidli għax pass ma nafx inkantajn. Dak mhux kantax inti taf tkanta, dak kiex inti mimli bl-Ispirtu Alla. Jippreferi Alla diska li ġeja mill-qalb tkantalu għax ġeja minn qalbek bħala eben bint milli xi ħadd xaf il-kanta u għax qed jipprattika d-diska biex jikanta. Jekk ikollok id-ngħid tajjeb ukoll. Anzi aħjar. Imma God is not looking for singers, he is looking for worshippers. Atti kapitlu 19. Ħani għafuaw l-axħar wahda. Taraw kemm hawn benefiċi. Taraw meta aħna vera nixxenqu għal dawn nixtieqkom eżis Maltin u għawċin, Kattolċi, Nsara, Battisti, Ortodossi, Luterani, Evangeliċi. Tixxenqu għal dawn l-affarijiet. Daw ma affarijiet da għalla l-missier tajilkom mhux jien intilkom. Din hija ħasra d-don tal-missier l-Knisja. Min għajr daw l-affarijiet il-Knisja tmut kull ma hija biss soċjetà bħal band club, bħal gazin tal-banda. Hija dan propju li tagħmel il-Knisja soprannaturali. Pentekoste, jekk nista' ngħidilkom frażi waħda tal-iskop tas-seta Pentekoste għadi. Li Alla rid li s-sema tinvadi din l-art. Dik hija Pentekoste. Issa kemm t-esperjenza f'ħajtek id-depenti kemm inti iċċedi li jekk innifsek kuljum. How much you yield yourself to. I know sometimes because we live in this human flesh that is not going to inherit eternal life, we have stumbling blocks. But thank God that he looks at you and the heart. Ingasalla jarla jħares qalb tiegħek. Amen. Grazzi Ġesu. Atti kapitlu 19. Vers wieħed isimgħu. L-apostli u l-aħwa li kienu fil-Lidija semaw. Le, sorry. 19. Ħan ispiċċaw bdi u inti xenna biex inti tiġi mammet, maddas, submerged fil-Spiritu Santu l-lejla. U tiġi tgħid li pastor għax jiena żbaljajt il-bieraħ, anka jien. Għax jien żbaljajt il-ġimgħa l-oħra, anka jien. U ħad iżbalja l-lejla għada u pitada. U ma ħajbiddel xejn kif Alla jħares lejk. Dik hija l-grazzja. Let me tell you something. Let me say it in English and in Maltese. Do not try to earn the Holy Spirit. He is the gift, not the reward. Tipprovax takkwista bit-tajjeb tiegħek l-Ispiritu Santu. Dak mhuwiex premju li tirbħu. Dak huwa don li ġie mogħti miegħek lilek għax ġie mħallas bid-dem prezzjuż ta' dak il-liben għażiż Alla il-ħaruf Alla Ġesu. That's why the only thing you can do is receive. Receive. Ħan nispiċċa naqra dew nitolbu. Meta Apollo kien Korintu,
Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal f'Efesu. Fej sabx disċipli u saqsijom. Kien hemm disċipli, kienu jemnu, kienu salvati, kienu jħobbu l-mulej b'dak li kienu jafu. Li nemmen li f'Malta jeżistu bosta. Għazis Maltini għawċin. Intom li tgħidu li tħobbu l-bambi u tħobbu l-mulej, tħobbu l-lalla. Tgħidu hekk u għabli vera temnu fih. Immintom ħattu l-Ispiritu Santu meta emmintu, ġifieri esperjenzajtu l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Dik tfisser da? Għax ismawni, jekk inti ma tarax daw is-sinjali, ejdli x'evidenza għandek li inti vera għandek l-Ispiritu Santu. Għax tħobb, anka lati ju jħobb. Għax waqaf nidaj, għandek nis li huma disciplinati jekk iridu jisujfu jdaw minn l-Ispiritu Santu x'in iridu. Għax waqaf timpejja passer, tajjeb, imma mhux bil-fors naf nies li waqfu jpejpu għax huma disciplinati, mhux għax għandhom l-Ispiritu Santu. Mela x'inhi evidenza li għandha l-Ispiritu Santu? Li titkellem lingwi ġodda, li tipprovedizza, li inti tqum b'qalbek b'ringrazzjament faħħar mulej kuljum mingħajr ħadd ma jipprova jgħidlek xi ħaġa. Li inti topra fil-qawwa tal-Ispiritu Santu li d-demonju jibża kull filgħodu li inti tqum. Evidenza tara. Ħattu intom l-Ispiritu Santu meta mintu, iżda huma weġbuh. Le anqas bismajna li hemm Spiritu Santu. Mela x'mamudija ħattu, mela x'tip ta' mamudija ta' Spiritu Santu tirreferi għaliha hawn? Mela x'mamudija ħattu? Staqsjon Pawlu. Il-mamudija ta' Ġwanni weġbu huma, mbagħad Pawlu qalhom Ġwanni għammet bil-mamudija tal-indima. Imma l-nies kien jgħidulhom biex jemnu f'dak li kellu jiġi warah, jiġifieri f'Ġesu. U x'insemaw dan, tamdu fi żemm il-mulej Ġesu, il-mamudija issa fi Kristu tal-ilma, mbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom. Niżel il-kelma kulħadd jgħid fuqi, miegħi, niżel fuqhom l-Ispiritu Santu. U bdew jitkellmu bil-sna u jħabbru araw sinjal ieħor, jħabbru. U b'kollox kienu madwar 12 raġel. Eżi saħwa. Jekk hawn inti tgħid li pastor jiena nixtieq niġi magħmed mill-Ispiritu Santu. Illum nixtieq l-ewwel nett qabel kollox nagħti ħajt il-Ġesu. Hawn xi ħadd illejla jgħid li pastor nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu llum għall-ewwel darba. Verament! Ma jfissirx li inti mhux ħad iżbalja aktar, nemmen li ħad iżbalja ħafna inqas. Imma tħossokx ħażin għax inti tiżbalja. Naf, mhux ngħidlek ħossok tajjeb għax ma tħossokx tajjeb. Imma li inti tagħti Kristu ħajtek ma jfissirx issa qatt ma ħad iżbalja. Biex inti ma taqtax qalbek, il-mulej jaf li inti tikber. Itolbu minn qalbek biex inti tkun dixxiplinat. U d-bijat id-nub, taħrab bid-nub. U forsi l-lum ħrabtu, l-għada ħrabtu, u forsi darba oħra waqajt. Imma mbagħad tibda taqa' inqas, u taqa' inqas. Forsi l-ewwel tibda taqa' darba f'ġimgħa, darba oħra darba f'ġimgħatejn, darba fix-xahar, ma nafx x'inhu. Ma tibda tinnota li d-dnub mbagħad jibda jatlef il-qawwa tiegħu fuq ħajtek. Għax issa inti tibda tintilef, dik hija tikber fi Kristu. U Alla ħabbek maħdas fid-dnub, taħseb li ħajobodok għax inti waqajt fid-dnub. ħabbek xorta meta kont maħdas fid-dnub fil-ħmiġ, taħseb li ħajġdek issa. Vera l-kuxjenza ġerek tħossok ħażin u sar ċertu punt tajjeb. Tajjeb li tħossok ħażin. Ħalli inti tinduna li mingħajr Ġesu inti xejn. Għaw xi ħadd illejla u li jdejk minn qalbek. Tgħid li pastor jiena llum nixtieq nibda ħajja ġdida, nimxi mal-mulejna ta' ħajti Ġesu Kristu minn qalbi, għaw ċaħat, u li dik, min iktar, għaw ċaħat tiħor, tixi ta' ħajtek Kristu u li dik, tixħix, min iktar tu, min iktar tri, min iktar. Kulħadd tibaxxi rasu. Min għafti tiħor ħana tolbu biex intom min għadu għatma tamed bil-Spiritu Santu, titkellem bil-lingwi, tipprofetizza, ħalleluja timxi fil-qawwa tal-Alla, topera fil-fejqan, topera fil-qawwa u l-awtorità ta' Kristu tal-Spiritu Santu, da tibda topera fih inti. U llum titkellem bil-sna ġodda soprannaturali.
mhux malma mill-bniedem, ma li ġu mogħtija lilek mill-Ispirtu Santu. Kulħadd jgħid it-talba kollha tibbaxxi rasu. Jekk inti tixtieq is-salva, tkun żgur li insalvat u li għandek il-ħajja ta' dejjem, għid it-talba warajja minn qalbek, toqgħodx tistħi, toqgħodx tgħid minix lest, x'mintix lest. Ġifieri lest għall-infern, imma l-ġenna m'intix lest. Issa kif int, il-mulej issa tiżejħlek. Mela għamel deċiżjoni issa stess, il-mulej ħajsma' dit-talba minn qalbek, għidilu minn qalbek, għidha warajja. Missi qadis. Grazzi. Tajab binek Ġesu. Mulej illum nifhem li mingħajr Ġesu ma jiena xejn. Mien kapaċi għal xejn. Abba missier, nitolbok f'isem Ġesu. Aħfilli d-nubieti. Aħsilni minn kull ħażin. Aħsilni minn kull dnub. Minn kull vizzju. Ġesu għallimni nħobb dak li tħobb int. Għallimni nobot dak li tobot int. Illum mulej, kun is-sit tiegħi. Kun is-salvatur tiegħi. Kisser minn fuq ħajti kull ħakma ta' dnub. Ejja f'qalbi mulej u imlini bl-Ispirtu Santu. Aqla mill-eruq minn ġafija. Dak kollu li nikket l-Ispirtu Santu. Dak kollu li offendik mulej. Għallimni nħobbok mulej kif jixxaqlek. Illum jien salvat mhux bis-saħħa tiegħi, imma b'mertu biss tiegħek, bil-grazzja tiegħek. Aħsilni fil-ispirtu, fil-ruħ, fil-ġisem, bid-dem prezzjuż tiegħek u ħaruf tal-ħaj. Ġesu. U żani mill-lum il-qudiem. Għatini l-grazzja biex ma nħares lura, ma nħares lejk dejjem mulej. Għatini l-kuraġġ biex ma naqtax qalbi. U biex il-weda li l-lum qed nagħmel miegħek inżomma mulej. Inti tgħin inżomma. Għax inti ma tabbandunani qatt, ma tħallini qatt. Illum jien ta' Ġesu Kristu. Salvat, maħfur minn nubieti u llum imwieled minn ġdid. Ġesu inti mulej tiegħi u Alla tiegħi. Lilek nagħti kull glorja u tifħir. Amen u amen. Jekk inti għaddik it-talba llum minn qalbek inti llum salvat. Imwieled minn ġdid. Maħfur nubietek kollha u ismek ġie miktub fi kitub tal-ħajja. Dak kollha li intom fuq Facebook u YouTube. Nawguralkom jum il-Pentekoste, pero ħajja ta' Pentekoste. Ħajja ta' qawwa tal-Ispirtu Santu. Eżiż aħwa, mhux ħanitlob għalikom fuq hawn. Għax jiena nemmen xtejt l-Iskrittura għandek bżonn li jkollok it-qejjed tal-idej. Imma jekk inti tixxenna għal dan, għadha filgħodu ħankunu hawnhekk fl-10 wkoll. Għalhekk ejja, irċievi għati ħajtek il-Kristu u kun mammet fl-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom, narawkom għada filgħodu, narawkom il-ġimgħa d-dieħla kalarit. God bless you. Il-mulej ħobbok, żomm għajnek fuq il-mulej u żgur ma jdispiċikx. Ciao, ciao. Grazie Ġesu.